F'lejl ta' xitwa ġewwa Betlem, f'kesħa kbira f'arniftu, daħlet ommu il-ġaħġimen, għal-bejjem li nisaħu. Dik l-om twajba Marija u Ġesu, dik it-tarbija. Huwa ġie mis-sema fostna, ħalla l-kobor ħalla il-ġid, ex fil-faqar fil-batija, rrit jinxekkel wasit. Qalbi l-foqra u li msejknin, magħhom kien Ġesu ħanin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti minn qalbi nixtieqilkom l-għodwa t-tajba u nkompli ngħidilkom il-miliet it-tajjeb. Ninsabu f'dik li tissejjaħ l-ottava tal-miliet. Il-miliet huwa festa tant kbira bħal lejt u xek lejt l-ikbar festa, miliet it-tieni l-ikbar waħda, li għal 8 ijiem il-Knisja tiċċelebrom qishom jum wieħed hekk tfisser l-ottava. Infatti xejn nkun ngħidu l-prefatju dik it-talba ta' qabel u xekk il-qaddis qaddejs nirreferu għal miliet qisu l-lowm il-miliet u xekk. Illum nagħmlu wkoll il-festa ta' San Stefnu, l-ewwel fost il-martri li l-ġrajja tiegħu insibuha rrakkontata fil-ktieb tal-Atti tal-Apposti. Infatti ngħidu l-espressjoni mill-miliet sa' San Stefnu u xekk. Qaddejs tal-Knisja tal-bidu żagħżugħ hekk djaknu x'aktarx u xekk li mhux aktarx djaknu wieħed mis-seba' djakni msemmi fl-Atti tal-Apostli Ħuti li qal Ġesu kien lest li jċarċar demmu. Allura għandna l-eżempju l-iktar qawwi ta' bniedem li jħalli lil Ġesu jitwieled f'ħajtu. L-bieraħ iċċelebrajna t-twelid ta' Ġesu. Ġesu ma twilidx biex jibqa' fil-maxtura. Ġesu twieled biex ikun jista' jitwieled f'qalbi u f'qalbek. Ejjew eżis ħuti, hekk f'din l-Ewkaristija tant sabiħa tal-lum nirriflettu fuq dil ħaġa. Jien il-Ġesu ħallejtu jitwieled f'qalbi. Jien fil-ħajja tiegħi xirrid nagħmel li rrid jien jew nagħmel dak li jrid minni Ġesu. Dak ifisser tħallih jitwieled f'ħajtek. Ifisser tħallih jieħu l-kontroll, jieħu r-riedni ta' ħajtek. Tgħidlu kif kien jgħid San George Preka, mulej, dak li inti trejt jien irrejt u dak li inti ma trejtx jien ma rrejtx. Ejjew eżis ħuti nieqfu ftit fiskieta u b'umiltà hekk lil mulej nitolbuh jaħfir naħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw din l-Ewkaristija qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għad nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emejl u billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassanna għal ħajja ta' dejjem. Sejri noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddies eżis ħuti għall-erbieħ ta' ħutna Richard u Teresa Vella. Illum ovvjament qegħdin fl-ottava ħankomplu nfaħħru l-Alla għal dak kollu l għamel magħna permezz ta' Ġesu, ibnu fit-twelid tiegħu u għall-eżempju li tagħna f'San Stefnu Martri. Ngħidu bil-qalb glorja l-Alla filgħoli tas-smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr.
Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa' t-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu aħna u nagħtu ġieħ lil San Stefnu fit-tifkira tad-daħla tiegħu fis-sema. Għatina l-grazzja mulej li nsiru nixbħuh u nitalmu nħobbu wkoll l-edewwa kif talabu għal dawk li ħaqruh bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Arim il-ktib tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Stefnu kollu grazzja u qawwa kien jagħmel mirakli u sinjali kbar fost il-poplu. Imbagħad qamu xi wħud minn tas-sinagoga li jgħidula tal-Meħlusin, taċ-Ċirinej, tal-Ixandrin u ta' oħrajn miċ-Ċiliċja u mill-Asja u bdew jaħduha ma' Stefnu, imma ma kellhomx ħila jifqulu għall-erf u għall-ispirtu li bih kien jitkellem. Meta semgħu dan ħassew kliemu jinfdilhom qalbhom u bdew jażżu snierhom kontra tiegħu. Imma hu mimli bl-Ispirtu Santu u bajnejh fis-sema ra il-glorja ta' Alla u lil Ġesu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. U qal: Ara, qiegħed nara s-sema miftuħ u lil il-bniedem fil-lemin ta' Alla. U huma nfexxew jgħidu kemm jifilħu u jsoddu widnejhom. Imbagħad intefgħu fuqu il-koll f'daqqa, kaxkruh il-barra mill-belt u qabdu jħaġġruh. Ix-xhieda qiegħdu ħwejjiġhom f'riġlejn żagħżugħ jismu Sawl. Lil Stefnu qabdu jħaġġruh huwa u jitlob u jgħid: Mulej Ġesu, ilqa' ir-ruħ tiegħi. Imbagħad niżel għall-kubteħ u għajjad bleħenoli: Mulej, toddulhomx dan id-dnub. U kif qal hekk, miet. Il-kelma tal-mulej. Fidejk mulej jinnerħi ruħi, fidejk mulej jinnerħi ruħi. Kun blata tal-kenna għalija, fortizza qawwija lis-salvani. Int blata u fortizza tiegħi fġieħ ismek mexxini u wassalni. Fidejk mulej jinnerħi ruħi, fidejk jien nerħi ruħi. Int teħlisni mulej Alla tas-sewwa. Nifraħ u nitenna għat-tiba tiegħek, int li rajt il-hemm tiegħi. Fidejk mulej jinnerħi ruħi. Eħlisni min id l-edewwa u min id dawk li jaħduha kontrija. Uri id-daw ta' wiċċek lil qaddej tiegħek, fit-tiba tiegħek eħlisni. Fidejk mulej jinnerħi ruħi. Nqumu għall-Evanġelju. Alleluja, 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 alleluja. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Il-mulej hu Alla, hu idawwalna. Alleluja, alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu: Għodu attenti mill-bnedmejn, għax għad jerħukom f'idejn il-qrati, jagħtukom is-swat fis-sinagogi tagħhom, itellewkom quddiem gvernaturi u slatem minħabba fija biex tagħtu xhieda quddiemhom u quddiem il-pagani. Iżda meta jerħukom f'idejhom, tinkwetawx ruħkom kif se titkellmu jew se tgħidu, għax dak il-ħin stess
jingħatalkom xi kolkom xi tgħidu, xi kolkom tgħidu. Għax mhux intom tkunu li titkellmu, imma l-Ispirtu ta' missierkom ikun qiegħed jitkellem permezz tagħkom. L-aħwa iwasslu lil xulxejn għal mewt u l-missier lill-ibnu u l-uliet iqumu kontra il-ġenituri tagħhom biex tingħatalhom għal mewt. U lilkom kulħadd isir jobodkom minħabba f'ismi. Ma min jibqa' jżomm sħiħ sal-aħħar dan isalva. Il-kelma tal-mulej it-tifħir bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Noqogħdu bil-qiegħda kieġobkom naqsam magħkom ħsieb qasir. Eżis ħuti naħseb il-kol kemm aħna min jaf kemm il-darba ngħidu kemm inbidlet id-dinja, kemm inbidlet Malta u Għawdex tagħna u x'hekk kemm inbidlu. Kemm inbidlet ir-realtà tas-soċjetà li ngħixu fiha. Ma nistgħux nitkellmu iktar minn soċjetà jew ħanejtek minn kultura, forsi xi ftit kulturi iżjed li għadha nisranija. Sfortunatament huma ħafna dawk li jew jgħixu fostna jew uħud minna wkoll li tbedu minn dak li nisrani ħanejdu hekk. Mhix xi ħaġa li aħna kuntenti biha, però ovvjament il-fidi ma tista' tisforza fuq ħadd. Però min-naħa l-oħra dan jurina x'responsabbiltà kbira għandna quddiem Alla aħna li nemmnu ta' eżisħuti. Ir-responsabbiltà l-ewwel nett li ngħixu l-fidi tagħna b'ġenwinità kbira eżisħuti. Għaliex? Għaliex ovvjament il-mod kif ngħixu l-fidi tagħna aħna jinfluwenza fuq l-oħrajn. Jekk in-nisrani jgħix il-fidi tiegħu b'nofs qalb, b'nofs kedda kif ngħidu, ovvjament min jarah jgħid mhux wert tkun nisrani. Jekk in-nisrani jgħix fidi tiegħu b'mod ġenwejn, eżisħuti, il-fidi nisranija b'mod ġenwejn u x'hekk hija xi ħaġa li tattira ħafna, hija kalamita. Għax in-nisrani veru għal bniedem veru ta' il-ħajja tan-nisrani tagħmel sens. Min jara nisrani jgħix ħajja nisranija awtentika jgħid ara xi ġmiel, ara xi grazzja. U għalhekk din hija r-responsabbiltà kbira li għandna quddiem Alla. Ovvjament la qegħdin ngħixu f'kultura u f'soċjetà hawn min isejħilha post nisranija, jiġifieri li żmien li nitkellmu minn Malta u Għawdex insara sfortunatament donnu għadda jew qiegħed jgħaddi. Allura iżjed u iżjed ir-responsabbiltà tagħna li nagħtu xhieda tal-fidi tagħna żisħuti. Ma nista' nsibu l-persekuzzjoni li sab Stefnu, imma forsi nsibu ma jifhimniex. Forsi nsibu mejn jinjurak jew qisek antikwat tal-li tgħix il-fidi tiegħek mod veru. X'tagħmel kieku int issib ruħek quddiem dik ċirkustanza? Jien nixtieq nislet xi tagħlimiet mill-ewwel qarri tal-lum li jortuni ħafna. Mela Stefnu tkellem ma għadx jibża x'andar lil Ġesu. Ġie persegwitat. Il-persekuzzjoni ma sadditlux ħalqu, anzi baqa' jgħid il-verità. Il-verità jżisħuti Ġesu għall-verità ta'. Min jieqa fi xandar il-verità jfisser li ma jridx xandar lil Ġesu u x'hekk infatti x'imdew jippersegwitawh. Huwa x'qal ara qiegħed nara s-sema miftuħ u lil bniedem fil-lemin ta' Alla. Il-persekuzzjoni ma sadditlux ħalqu lil Stefnu. Quddiem soċjetà kif tkun fuq ix-xogħol jew tkun fejn tkun u forsi tibża li mhux se jifhmuk jew ma jilqgħux għax int nisrani, kif iġġib ruħek, kif inġib ruħi, jeżisħuti. Nibqa' nagħti xhieda ta' nisrani veru. Quddiem soċjetà fejn forsi li tkun nisrani ma tkunx ippersegwitat imma li tgħix il-valuri nsar iva. Jien naf tkun tgħix f'ambjent fejn kulħadd jiskarta x-xogħol. U inti tgħid le jien irid ikun nisrani veru. U l-paga li qed nitħallas tagħha naħdem għalija. Eżisħuti dak u ser ukoll ta' mhux nisrani li tkun fuq ix-xogħol u tiskarta u x'hekk. Sewwa eżisħuti u ħafna affarijiet oħra. Jiġifieri in-nisrani veru irrid minn ħajtu jagħmel riflessjoni u jgħid kif nista' nkun dejjem nisrani aħjar għax inkella nkunu nsara tan-nofs kedda. Ma dik l-ewwel ħaġa li tolqotna f'San Stefnu ħarġuh bdew ħaġġruh mix-xajta sa ma qatluh. U hemmhekk kien hemm Pawlu
Sawlu xek qed iżomm il-ħwejjeġ min jaf il-konverżjoni ta' Pawlu u x'hemmhekk bdiet. X'inra lil dan iż-żagħżugħ qed jirċievi l-mewt u jibqa' sod fil-fidi Jeżus ħuti kemm xi ħaġa li ċċaqalqek mhix ċajta. Dawn l-insara li jagħtu ħajjithom għall-fidi tagħhom għadhom jeżistu sal-lum għadhom jeżistu sal-lum Jeżus ħuti. Lienna l-mulej ma jitlob nis-sagrifiċċji daqshekk kbar. Mhux ħajjiġi kif qed tgħid fil-Vanġelu lilkom u kulħadd isir jobodkom minħabba f'ismej. Però jibqa' jgħidilna min jibqa' jżomm sħiħ sal-aħħar dan isalva. Jeżus ħuti llum quddiem dik il-maxtura ta' Ġesu. Kemm għandna bżonn nirriflettu. Jien nittama li l-kol kemm aħna fid-djar tagħna għandna presepju ta' dar nieqsa minn sali u minn presepju fil-miliet għandha żewġ affarijiet neqsejn għax il-presepju u s-salib mhumiex dekorazzjoni ta' Jeżus ħuti noqogħdu attenti. Mhumiex mod kif iżejjen għall-miliet. Noqogħdu attenti. Is-salib u l-presepju jkellmuna ta' Jeżus ħuti. Nistieden lil kulħadd. Min m'għandux presepju mmorru jixtru wieħed avolja għadda l-miliet jibqa' hemm għal sena d-dieħla. Aħsbu li jkollkom presepju. U nistedinkom hekk ieqaf kultant ħares lejn Ġesu. Għax dik il-maxtura ta' Ġesu hija skola. Dik il-maxtura ta' Ġesu tgħallimna ħafna, dik is-sempliċità tgħallimna t-triq tal-veru ferħ, dik is-sempliċità tgħallimna t-triq tal-paċi tal-qalb. Dik il-maxtura tgħallimna l-iskola tal-imħabba ta' x'jagħmel min iħobb Jeżus ħuti. Dik il-maxtura tgħallimna jekk nitbedu minna xi ġrienna Jeżus ħuti. Ħafna affarijiet jiġru fostna u pajjiżna għax bedna minna dik il-maxtura Jeżus ħuti ta'. Għax il-miliet sar kollox, sar parties, sar rigali, sar ħafna affarijiet u forsi mbagħad niftakru xi naqra f'Ġesu. M'għandux ikun hekk ta' Jeżus ħuti. Miliet mingħajr Ġesu x'milietu Jeżus ħuti. Ejju il-Ġesu nerġgħu npoġġu f'postu fil-miliet. Ejju nħalluh jgħallimna li nħobbu lil xulxejn, nirrispettaw il-xulxejn fis-sewqan. X'in nkunu fuq il-Facebook, x'in nitfgħu l-kommenti tagħna. Ma ninsewx nibqgħu insara Jeżus ħuti, noqogħdu attenti fejn ikun hemm bżonn naħfru kif nużaw il-sienna. Kemm noqogħdu attenti Jeżus ħuti li ma nweġġewx il-xulxin hawn biżżejjed bagħtija fid-dinja. Ejjew ma nżiduhiex. Jeżus ħuti ma nżiduhiex it-bagħtija. Dak li għallimna Ġesu dik is-sempliċità dan Alla li ħalaq is-sema u l-art u li jsir tarbija fraġli biex jurina kemm iħobbna l-Missier, biex jgħallimna nħobbu lil xulxejn, biex jurina kif naħfru dak l-eżempju sabiħ li tagħna San Stefnu mhux hekk l-aħħar tagħlima Missier aħfrilhom ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Ejjew Jeżus ħuti nkomplu din l-Ewkaristija u nitolbu lil mulej biex dak Ġesu li qiegħed hemmhekk fil-maxtura ikun Ġesu li verament ikolli f'qalbi f'kull mument ta' ħajti, kull fejn inkun, mhux ġol knisja biss, imma barra, fuq ix-xogħol, mal-ħbieb, fil-familja, kull fejn inkun. Kjoġobkom nqummu bil-biefa. Il-bieraħ fraħna bit-twelid fostna tal-iben ta' Alla magħmul bniedem għalina. Illum qegħdin nifirħu bit-twelid għas-sema ta' dix-xieplu tal-mulej San Stefnu l-ewwel wieħed li taxxieda l-Kristu bit-tixrid ta' demmu. Nitolbu għalhekk il-grazzja li bħal San Stefnu nagħtu xhieda tal-fidi tagħna bla biża ta' xejn u naħfru lil minu ħati għalina. Mulej Ġesu, int waqaft mal-Knisja tiegħek fl-ewwel żminijiet meta kienet imġarba ħafna mill-ħżiena. Iqaf mal-Knisja tiegħek fi żminijietna wkoll u eħlisha minn kull tfixkejl li tiltaqa' miegħu nitolbu. Ismana. Mulej Ġesu, inti mlejt bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek lil San Stefnu biex bla biża ta' xejn jagħti xhieda għalik quddiem is-setanin tal-art. Dawwa lil fema ta' kull min għandu xi seta' fid-dinja biex jużah skont ir-rida tiegħek għal ġid tal-bnedmejn, għal paċi fid-dinja u għal ħarsin tad-dinjità tal-bniedem f'kull imkien nitolbu. Ismana. Mulej Ġesu, San Stefnu u jiġi mħaġġar ras mewwiet miftuħa u talbek tilqa' ruħu fil-għena ta' dejjem. Iftaħ is-sema għal qaddejja tiegħek ħutna li għal-jum qegħdin noffru s-sagrifiċċju tal-quddiesa u għal ħutna mejtin kollha u l-qaħħhom fil-għena tiegħek ta' dejjem nitolbu. Ismana.
Mulej Ġesu, San Stefnu waqt il-martirju tiegħu talbek ma toddilhomx bidnub l-emil ta' dawk li kienu jħaġruh. Atina l-grazzja nitalmu minnu naħfru dejjem lil minnu ħati għalina u nitolbu maħfra aħna stess lil min nonqsu, nitolbu ismana. Mulej Ġesu, San Stefnu kien mimli bil-għerf u l-qawwa tal-Ispiritu Qaddis tiegħek, sawwab fina wkoll l-Ispiritu tiegħek biex jatina l-għerf tal-ħwejjex tas-sema, id-den biex nagħmlu dak li joġob lilek u l-qawwa biex inżommu ruħna bla mittiefsa mid-dnub u l-ħażen, nitolbu ismana. Ħanżid talba għall-eżis ħutna morda, anzjani, persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, dawk li forsi jsibu dan iż-żmien tal-milied diffiċli eżis ħut li huma ħafna u xekk, persuni li jħossuhom waħedhom, dawk għaddejjin minn xi mart mentali, minn xi żmien forsi mudlan fil-ħajja, minn xi depressjoni eżis ħuti. Huwa dover tagħna nitolbu għalihom u nissapportjawhom u ngħinuhom iħossuhom maħbubejn lil dawn ħutna. Eżis ħuti nitolbu minn qalbna x-xita. Mulej tħallix li artna tispiċċa d-deżert, nitolbu katina xita tal-art li tant teħtieġ artna. Din it-talba tagħna, dawn it-talbiet tagħna nafdawhom fidejkom tagħna tas-sema li tajtna l-ikbar rigali l-ibnek. Aħna nafu li l-missier li Alla l-imbierek ma jiġħadlek xejn lilek milli titolbu. Nitolbu kalek il-qada t-talbiet tagħna. Jitolbu lil Mulej jibatilna xita li artna tant teħtieġ. Ħanifu ftit fiskiet eżis ħuti u b'umiltà u b'fidi kbira lil Mulej nofrulu t-talba personali tagħna. Mulej Ġesu Kristu, Ibn Alla l-ħaj, bil-ħerqa kollha llum aħna u nagħmlu l-festa tal-ewwel martirju tiegħek, nitolbuk li xxerret fuqna l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inżommu ruħna ħielsa minn kull nub u naslu għallena ta' dejjem fis-sema, inti li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru ta' dan l-mawm bejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-nedmejn. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana Mulej Alla tagħna qum li wniedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni Mulej miżuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Ilqa' Mulej dawn l-offerti li llum bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek imqanqlejn mit-tifkira glorjuża tal-martirju ta' San Stefnu bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq, niżru ħajr lil Mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew Mulej missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Lilu għalkemm bħal Alla ma nistgħux narawh, rajnih fostna bħala bniedem fil-misteru Qaddejs tal-inkarnazzjoni u imnissel minnek qabel kull żmien bħala bniedem kellu bidu fi żmien biex fih innifsu jerġa' jwaqqaf kull ma ġarraf, iġeddet u jsaħħaħ il-ħolqien kollu. Irreġġana lura mit-triq tat-telfien u jmexxina lejn is-sema. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll
infaħruk b'ferħ kbejr, infaħruk u b'ferħ kbejr intennulek. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art, mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Għaddejs tas-sewent mulej, inti lajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-irwieħ ta' ħutna Richard u Teresa Vella. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Stefnu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħut it-talba tal-missierna tiġbor dik li hija l-essenza tal-miliet. Talba tal-missierna mhix talba li ngħiduha biss, għandna ngħiduha u ngħiduha bil-qalb. Ma fuq kollox għandna ngħixuha, ngħixu ta' wlied Alla, inħobbuh bħala wliedu u li tant iħobbna li tagħna lil ibnu u nħobbu lil xulxin għax aħna aħwa. Dik l-essenza tal-fidi tagħna. Ejjew ngħidu bil-qalb, missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi.
la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimula li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu iħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Id-demm ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled f'qalbi miegħi trabba. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled f'qalbi miegħi trabba. O reħelu tal-imħabba, il-qalb tiegħi bihek tixxabba. Ejja u Alla f'eddej tiegħi jisri f'qalbi jotmi jgħej. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled f'qalbi miegħi trabba. Kemm jintħelu Ġesu tiegħi, kemm nixtieq inħadlek miegħi. Ħarstek ħelwa tieħdi bdija, li l-qalb tiegħi b'ferħ timlija. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled f'qalbi miegħi trabba. Ejjew eżis ħuti b'umiltà
nsemmu lill-liben ta' Alla magħmul bniedem għalina kif kien iħobb jagħmel San George Preka bil-wieqfa u ngħidu liben t'Alla sar bniedem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Liben t'Alla sar bniedem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Liben t'Alla sar bniedem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu inroddulek ħajr mulej tal-li tkattar fuqna l-ħnina tiegħek għax inti ssalvana bit-twelid ta' ibnek u llum qiegħed ukoll timlina bil-farħ fil-festa tal-martirju ta' San Stefnu bi Kristu siedna. Ippermettuli ngħidu 3 f'Marijiet fġieħ 3 ijiem lill-ġisem ta' Omna Marija dan fil-qabar u nixtieq noffrihom l-ewwel biex il-mulej jagħtina x-xita imma wkoll għal dawk ħutna Maltin u Awċejn li għal-festa tal-miliet forsi ma rresqux lejn is-sagramenti tal-qrar u tal-Ewkaristija. Il-mulej jaf minn huma aħna m'għandniex bżonn inkunu nafu ma nitolbu għalihom biex il-mulej jiġbidhom leħ, biex inkunu merħla waħda taħt raj wieħed, biex inkunu familja madwar din il-mejda tal-Ewkaristija. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalf fid-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-kol. Ninni la tibki xizjed, ninni Ġesu bambin. Ħalli ħallina l-biki, għax aħna nidim bin. Ejjew, ejjew, ja anġli mis-sema mija mija, taraw lil min ħalaqkom bambin ġewwa l-fisqija. Ninni la tibki xizjed, ninni Ġesu bambin. Ħalli